Attakki partiġani, narrativa negattiva tal-passat, firda, dlam u l-kant tal-jena tal-huma u l-aħna. Dan kien id-diskors li fetaħ bih taħt it-tinda tal-Labor fil-Ħamrun il-whip laburista u ħabib kbir tal-ex mexxej laburista Joseph Muscat, Glenn Bedingfield, fejn insista li jekk tpoġġi fuq il-miżien tajb u l-ħażin tal-Labor ċertament il jemx terranġa. Ovvjament maħniex partit perfett. Imma meta wieħed jiżen it-tajjeb u l-inqas tajjeb illi għandna u dak illi huwa anqas tajjeb nirranġawh. Fil-waqt li fattak wieħed wara liħor kontra l-Partit Nazzjonalista ħassi l-ħtieġa li jaqbes għal sħabu hekk kif skontu min tkellem barra minn xrutna favur Malta libera mill-korruzzjoni u l-impunità huwa xewwiex. Li laqas kien kapaċi iżomm lil min ma tilifx okkażjoni biex ixewwex kontra Malta. Mhux parti minn tim Malta min imur ixewwex kontra pajjiżna. Bedingfield fuq kollox kompla bin-narrativa tal-passat fejn saħansitra rrepeta l-kliem tal-innu laburista li ftit li xejn għadu jissemma fl-attivitajiet uffiċjali tal-Labor għaliex il-klikka tal-lider ma tridx issemma l-innu. Tim Malta ħalli r-rebħa tagħna terġa' tkun. Intant, f'diskors surreali il-Ministru Rodrigue Galdes saħaq illi taw dar lin-nies u li bnu il-housing soċjali. Fuq kollox stajt noqgħod ngħidilkom kif tajna dar lin-nies. Illum bnejna l-housing soċjali! Iżda fil-verità ma kellux kuraġġ jgħid li l-partitarji preżenti li f'9 snin ma lestgħux proġett wieħed ta' akkomodazzjoni soċjali għajr blokka restawrata fil-Belt Valletta.